Ġie inawgurat ċentru ġdid ta' suġġetti STEAM fil-Kulleġġ Marja Reġina Primarja San Pawl il-Baħar li huwa attrezzat b'apparat u bir-riżorsi kollha meħtieġa biex l-istudenti jingħataw edukazzjoni hands-on fix-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija, l-art u l-matematika. Dan iċ-ċentru li ġie inawgurat f'konferenza oħra bit-tema nwettqu flimkien mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri sar b'fondi mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment amministrat minn Komunità Malta. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru Clifton Grima spjega kif fis-sistema edukattiva qed tingħata importanza lis suġġetti STEAM li huma suġġetti mhux biss importanti iżda huma l-bażi ta' karrieri diversi. Investiment li sar permezz ta' kollaborazzjoni bejn diversi entitajiet li permezz tiegħu it-tfal tagħna għandhom esperjenza hands-on fejn jitalmu b'mod kostruttiv fejn jesperjenzaw diversi aspetti illi jgħinuhom anke fit-twetti ta' dak li huwa l-kurrikulu nazzjonali għat-tagħlim ta' wliedna. Il-Ministru Grima stieden ukoll lill-edukaturi kollha sabiex jipparteċipaw fil-konsultazzjonijiet li se jsiru magħhom biex titfassal l-istrateġija għall-edukazzjoni 2024-2030. Minnaħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri għalli fl-aħħar sentejn l-Aġenzija Komunità Malta tat fondi għal diversi inizjattivi soċjali u edukattivi b'total ta' aktar minn 2 miljun euro. Kommessi bħala Komunità Malta u bħala Gvern li nkomplu ninvestu f'inizjattivi bħal dawn għaliex verament igawdu minnhom l-istudenti tagħna.